Dawk fil-fazzjoni tal-establishment fil-Partit Nazzjonalista iridu barra lil kull min ma jdoqx id-diska tagħhom. Esponenti ewlenin u anke ex-kandidati tal-Partit Nazzjonalista komplow jiktbu f'attakki sfrenati kontra min ma jieħux deċiżjonijiet kif jixtiequ huma. Kevin Kassar ħaten Beppe Fenekadami u ex-kandidat nazzjonalista li baqa l-art fl-elezzjoni ġenerali li kontesta mal-Partit Nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil talab biex il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi jitkeċċa jew inkella l-uffiċċju tal-Kummissarju li ħares l-Standards fost il-politiċi għandu saħansitra jiġi abolit. Dan għax fi klimu ma qabilx ma deċiżjoni l-ħal Kummissarju Azzopardi fulment li fetaħ Arnold Kassola dwar il-Ministru Alawdex Clint Camilleri. F'dan il-każ relatat ma' xogħlijiet f'Kamuna bil-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-Kummissarju għall-Standards ma sabx jinvestiga fuq il-Ministru Camilleri, tant li anke l-Ombudsman qal f'rapport li x-xogħlijiet ma sarux biex jiġi aġevolat xi ħadd. Iżda quddiem id-deċiżjoni ċara tal-Kummissarju għall-Standards Kevin Kassar li kteb ħafna kontra l-Gvern reġa' qajjem attakk kontra il-Prim Imħallef Emeritu permezz ta' artiklu fit-Times. Dan hu l-istess kif għamel il-Partit Nazzjonalista fuq il-ħatra tal-istess Kummissarju għall-Standards fl-ewwel lok. Anki jekk oriġinarjament il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg kien qabel fuq in-nomina ta' Joe Azzopardi, iżda spiċċa jiġi ordnat mill-establishment biex imur lura minn kliemu. Kassar li kiteb ukoll il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjonijiet mhux b'mod ġust, l-istess bħalma qed juża tali tattika għal darb'oħra il-Partit ta' Bernard Gregg u qajjar lil Maltin bċieċen għax jivvotaw lil Partit Laburista issa ħarbex kliem qiebes fil-konfront tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. L-ex kandidat nazzjonalista ieħor u l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt Manuel Delija imbagħad ukoll kiteb kontra persuna li ma jaqbilx magħha. Il-moħħ wara il-fjas tal-Arriva infexxa attakka lill-Ministru Owen Bonnici u lil Norma Saliba li nħattret bħala kap eżekuttiv taċ-ċentru ġdid tal-Irsim Malti. Delija magħruf ukoll għar-riforma fit-trasport pubbliku li ħolqot diżastru f'Malta, kiteb ukoll fit-Times fuq każ li Jason Azzopardi kien inkonsistenti dwaru wara li ressa ilment jargumenta li kellu jilħaq il-klijent tiegħu minflok Norma Saliba fl-istess ħin li kien qed jisħaq lil pożizzjoni li ried il-klijent tiegħu inulla. Azzopardi argumenta fuq in-nullità minħabba li fl-avviż legali il-verżjoni bl-Ingliż u dik Maltija kellhom inkonsistenza fi referenza għal liġi li taħta hemm il-poter li jinħarġu regolamenti. Iżda f'każ bħal dan il-prinċipju sagrosant u bażiku u l-liġi bil-lingwa Maltija terbaħ.